Il-Membru Parlamentari Ewropew Mirjam Dalli talbet lill-Kummissjoni Ewropea biex tassigura li l-provvista tal-elettriku mill-interconnector bejn Malta u Sqallija ma tkunx infixkla. It-talba tal-Ewroparlamentari Laburista saret wara li fl-aħħar jiem il-Viċi Prim Ministru Taljan Luigi Di Maio rabat l-użu tal-interconnector bejn Malta u Sqallija mal-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Għalija huwa naċċettabbli li għandna gvern ġdid Taljan li qiegħed b'mod jew ieħor direttament jew indirettament jeddet darba wara l-oħra lil pajjiżna. Mhux aċċettabbli ċertament li jkollok lil Viċi Prim Ministru tal-Italja Luigi Di Maio jipprova jagħmel konnessjoni bejn il-kwistjoni tal-MV Aquarius fejn l-Italja kisret il-liġijiet internazzjonali u l-interconnector bejn Malta u Sqallija. B'reazzjoni għad-diskors ta' Di Maio, Dr. Dalli qalet li l-interconnector bejn Malta u Sqallija sar biex jintemm l-iżolament tal-Gżejjer Maltin min-netwerk tal-enerġija Ewropew permezz ta' substation f'Ragusa waqt li tassigura s-sigurtà tal-provvista għal Malta. Dr. Dalli staqsiet lill-Kummissjoni jekk id-diskors minn pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea hux aċċettabbli u kif kienet se tassigura li proġetti li għandhom interess komuni ma jintużawx biex tiġi medda s-sigurtà tal-provvista tal-enerġija ta' stat membru. Sa kulħadd jaf li l-elettriku aħna nixtruh brati kummerċjali, inħallsu għalih u dan huwa hemmhekk bidritt ħdimna għalih u mhux b'xi karità tal-Italja. Għalhekk li qiegħda nitlob u ressaq dan il-każ lill-Kummissjoni Ewropea li nistenna li l-Kummissjoni Ewropea titkellem dwar dan it-tip ta' teddid li għalija mhuwiex aċċettabbli bejn stat ieħor tal-Unjoni Ewropea bejn stati tal-Unjoni Ewropea bejn wieħed u ieħor meta int għandek li 28 pajjiż tal-Unjoni Ewropea kollha flimkien li suppost ikunu qegħdin jiġbdu ħabel wieħed.